Kif fl-aħħar ġranet ħareġ fil-beraħ il-każ li fih Tonja Bela ħeba każ ta' traffikar ta' droga f'każin tal-Malta Labour Party u wara li d-Deputy Leader ta' Joseph Muscat ta' intervista ma' timesofmalta.com li fiha għamel numru ta' allegazzjonijiet fil-konfront ta' barmen, il-persuna li għalija rrefera Tonja Bela għamel kuntatt ma' Net News u rrakkonta l-fatti min-naħa tiegħu. Mill-informazzjoni li ksibna, il-każ jidher li seħħ l-għada li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fis-sena 2009 u l-każ ġara f'Gazin fin-nofsinhar ta' Malta waqt li kienu għaddejjin iċ-ċelebrazzjonijiet. Kienet ċelebrazzjoni ta' meta il-partit rebaħ il-kandidati Ewropej fej il-partit tella 4 min-nies u l-Partit Nazzjonalista tella 2 u għedin niċċelebraw. Fil-ħin ta' 6 xi ħaġek minn għalijek minn is-sejr żball, is-6 ta' filgħaxija kien hemm il-President għalli ħammullim. U jiena kull ma tlabtu għatlu għamilli pjaċir għatlu mhux ġibna qasilx minn ġok Ċina. Daħal u qal li qabad 2 min-nies jieħdu droga. Fl-intervista ma' timesofmalta.com, Tonja Bela qal li hu qaċċat lil dan il-barmen mill-Gazin. Qatt ma jimportani xejn, qatt li dispjaċini, għatlu għara kif għatamil u d-dabbar rasek. Iżda l-barmen jgħid li Tonja Bela qatt ma batalih u kien il-kumitat li ddeċida li keċċieħ. Batalija qatt, anzi mort jiena nfittex. Jien mort biex nuri l-onestà tiegħi illi f'dil biċċa qas kellix ħtija ta' xejn. Mhux talli hekk talli biex jikkalma l-affarijiet Tonja Bela taħ DVD dwar il-ħajja ta' Mintoff. Li qalli, isma' qalli nagħmlu biċċa xogħol, qalli ħalli kollox qalli hemmhekk, qalli u kulħadd jibqa' bil-liħa. Naf li qam mar fil-vetrina fl-uffiċċju tiegħu ħareġ pakket ta' DVD u tajuli, qalli ħadan ir-rigalat minni qalli l-istorja tal-Perit Mintoff. U għadu għandi sa' ġurnata mqazza tal-lum, ħalli kunet ngħid kollu. Tonja Bela allega wkoll li kien il-barmen stess li rema droga. Mistoqsi minn dan l-istazzjon min neħħa droga minn fuq il-bank fejn kienet qed titqatta l-blokka bajda, il-barmen wieġeb hekk. Jiena għalmejt droga, men kelli droga fidi. Tħart għalli, qed joħdulek id-droga. Kien hemm wieħed minnhom għadni niftakar illi għallu irdak tgħidlu xejn, għallu dak laqas jaf li tħannilu għaw ġew. Għatlu ġara, għalli qed joħdulek id-droga. U qam kawwis sħiħ hemm ġew. Illi saħan sidra għadni niftakar wieħed minn daw iż-żgħażagħ lill-President għallu ħall-mowbajl tiegħi personali men, għallu ċempel il-pulizija, għallu mill-mowbajl tiegħi personali. U ma ċempix. Jiena kull ma naf l-intefa' fiż-żibel huma ħaġa waħda. Iskiek li kellim dent li hemmhekk. U tfajthom biex nipproteġi l-ewwel wieħed lill-President. U jsostni li juġi mkeċċi biex il-kumitat stess jatti iben membru tal-kumitat li kien qed jabbuża mid-droga fil-Gazin. Naħseb illi jiena ġejt użat hija biex jitattew ċertu affarijiet ħala jittefgħu l-ħtija fuqi. Minn daw il-ġizzażagħ, fosthom wieħed minnhom qed ngħidu, ġifieri nistgħu ngħidu għallu missieru wieħed mill-membru tal-kumitat. Dawn id-dikjarazzjonijiet tal-barmen li l-identità tiegħu mhux qed tiġi mxandra minħabba s-sigurtà tiegħu stess juru kif hemm kontradizzjonijiet kbar ma' dak li qed jgħid Tonja Bela.